you know, John Vella, you know, how dan il-mużew ikkrejajni aħna ġifieri bħala familja. U llum il-ġurnata jiena d-direttur u kuratur tiegħu. Bħala mużew ġifieri dan huwa waqqafni fl-1996. U kif ġifieri kif bniedem jista' jiġi jara hawnhekk jitratta proprja dwar l-istorja soċjali. Fuq bażi tal-istorja ta' Bormla mbagħad għandek l-affarijiet li matul iż-żmien bniedem ma jiġix aktar bżonnhom jarmihom. Però dawk l-affarijiet li ntremew ħajjintilfu għal dejjem, aħna qed nisma'. Ejja neħdu l-opportunità li kemm nistgħu nsalvaw minn dawn l-affarijiet li f'ħajjitna normalment narmuhom. Bormla bħala ħajja soċjali aħna nifhem hekk jidher illum il-ġurnata għaddejja minn fażi fejn għandek it-tmiem ta' żmien li kien industrijali, kellek żmien vojt, ġifieri meta spiċċat id-dokjar ta' għandek kważi tista' tgħid għandek 25-30 sena fejn kien instabbli bħala post, intilef ħafna dak li huwa l-kummerċ, għax iċ-ċentru ta' Bormla permezz tad-dokjar kellek ħafna ħajja, kellek ħafna ħwienet, kellek ħafna attività fejna fejn ir-Rialto, kellek il-kaferix, kellek il-ħajja kienet xi ħaġa li llum il-ġurnata forsi tista' tqabbilha ma' il-belt f'waħda mill-aqwa ġranet tax-xogħol. Issa għaddejja minn tranzizzjoni li minn dak l-affarijiet industrijali qegħdin imorru lejn affarijiet iktar għabbażi ta' turizmu. Bormla hija l-iktar post li rridu nibżgħu għalih għax l-istorja hawn qiegħda. L-affarijiet aħna li għandna fil-kollezzjoni tagħna hawnhekk. Għandek parti kbira li kienet kollezzjoni tal-familja tagħna. Għandek oħrajn huma affarijiet li n-nies flok jarmuhom jgħidu n-nisma' dan tajjeb għalik speċi u aħna nippruvaw nikkollezzjonaw oġġetti li għandhom xi jaqsmu mgħu. Imma l-affarijiet li għandna hawnhekk huma affarijiet li huma affarijiet żgħar li fl-istess ħin bniedem jista' malaj jifhem x'inhuma u jista' jifhem l-iktar l-iktar l-użu tagħhom x'kien. Għaliex għax anka fl-affarijiet li naraw ġo dan il-mużew ġifieri għandek storja, għandek żvilupp. Il-bini ġo Bormla jidher li l-eqdem bini żviluppa lejn in-naħa ta' ġewwa. Sewwa mbagħad ma' żmien firex fuq il-ġnub kellek dak li huwa diġà l-ambjent li huwa rurali, jidher li pereżempju bħala hawnhekk mill-tip ta' binja li għandna isfel, jidher li l-ewwel parti saret kemm biex takkomoda ċertu tip ta' bejjem, kif ukoll għandek il-familja li tiħossib dak il-bejjem. Mill-affarijiet li sibna ta' jidher x'kienu jieklu, iva, hemmhekk għandek l-element ta' ħafna u ħafna ġifieri affarijiet li huma frott tal-baħar. Kemm ta' ħut, kemm ta' tip ta' gandofli u da' affarijiet. Issa, ħa niġi għall-binja ta' hawnhekk. Hawnhekk jidher għandek tal-inqas tliet livelli. Sewwa għax hemm min jgħid li anke hemm livelli iktar l-isfel imma aħna s'issa skoprejna dawn it-tliet livelli. Għandek il-livelli huwa isfel li kien tip ta' razzett u fih ġifieri hemm il-juri li dan kien kellek kemm bejjem, pereżempju fejna fina Moza u forsi Naġa u mbagħad kellek in-nies li jgħixu hemm. U mbagħad għandek żvilupp ieħor li seħ sal bejn il-11il seklu tibqa' sejra sal l-14il seklu. U però minn dak il-bini tneħħa ħafna hawnhekk. U mbagħad għandek il-binja li baqgħet tiżviluppa sa qisu żmien l-assedju u wkoll wara żmien l-assedju sal-bidu tas-seklu 17. Mela ġifieri minn dak li kien qisu xi ħaġa rurali mbagħad żviluppat f'dak li huwa qisu palazzino żgħir ġo parti urbana. Id-dar baqgħet residenzjali, saru kienu saru xi alterazzjonijiet fiha fis-snin 70, però dak li stajna aħna li kien konkrit erġajna neħħejnih biex tajnija id-dera oriġinali tagħha. Ġo Bormla ġifieri jiena niftakar, għad ngħidlek ġifieri f'nofs is-60s hawn lejn l-aħħar tas-60s u anke fil-bidu tas-70s kien għataw ħafna bini ġifieri mwaqqa tal-gwerra. Ġifieri dak qed jurik diġà isma' il-gwerra ma effettwatix fi żmien il-gwerra biss lil Bormla ma baqgħet teffettwa anke wara. Bormla qabel il-gwerra kellek post li tista' ssejjaħlu kif għedna għandek post tad-deb fejn il-bidliet jitwildu għaw affarijiet li kienu manka fejn fejn politiċi, affarijiet soċjali jitwildu ġo hawnhekk. Il-gwerra ġalet l-nies ta' Bormla titlaq il-barra minn Bormla li xiex permezz tad-dokjar kellek xi ħaġa li hija target li
se toqgħod hemm tis-sogra ħajtek il-ħin kollu, ma ġewx lura ħafna minnhom. Sewwa. Allura kellek dak in-nies tliftum. U in-nies bdew anke li kellek minn ġobhom ħafna minnhom minħabba d-djar li kellek hawn. Bdew ħerġin minn hawn imorru lejn il-ġdid għaliex il-bniedem minnhom nifsu l-ġdid jogħġbu. Għandek il-ħin kollu Bormla, dak it-tip ta' żvilupp fil-popolazzjoni tagħha li għalkemm għandek in-nies li minn ġenerazzjoni tieqbgħu hemm, għandek ukoll ammont ieħor ta' nies li dejjem ġejjin u sejrin. U Bormla forsi minn dal-affarijiet gawdiet kemm fit-tajjeb u gawdiet kemm fil-ħażin bħala esperjenza tagħha. Allura biż-żmien inti tibda titħajjar. Però jiena xi ħaġa li ħajritni ħafna kien il-fatt li pereżempju sibt differenzi kbar bejn dak li jgħidu l-kodba tal-istorja ta' Malta. Għal verità, il-mużew ħanitek u affrott ta' dik il-kurzita.